Ġuvnot ta' 15-il sena b'istorja twila ta' problemi ta' mġiba ammetta li Hedded u Ffastidja Lil Ommu. It-tifel li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-Qorti għandu każijiet oħra pendenti quddiem il-ħabs tat-tfal marbuta ma' mġiba vjolenti. Huwa ġie akkużat li kkawża biża' f'ommu li ħadd intuża vjolenza fuqha li ffastidjah fil-preżenza toħtu ż-żgħira li insulta u li jeddidha. Quddiem il-Maġistrat Durin Clark, id-difiża talbet għar-rapport ta' qabel tingħata s-sentenza u li l-akkużat jingħata l-ħelsien mill-arrest sakemm dan isir. Il-Qorti ma sabitx qbil dwar ħarsien alternattiv fi żmien stipulat u għaldastant l-akkużat inżamm arrestat fil-ħabs tat-tfal sakemm ikunu disponibbli servizzi oħra ta' ħarsien tat-tfal. Żagħżugħ Ingliż ta' 21 sena li aktar kmieni dan ix-xahar għal sitt daqqiet ta' sikkina f'Taslima xehed fil-kumpilazzjoni kontra r-raġel akkużat bl-attentat ta' qtil tiegħu. L-akkużat huwa Libjan ta' 38 sena li jgħix Taslima u wieġeb mhux ħati għall akkużi miġjuba kontrih. Il-vittma xehed li qala daqqiet ta' sikkina f'sidru, f'għonqu, f'daru u f'wiċċu. Dak il-ħin qal li ma ħass xejn imma mbagħad intilef minn sensieħ. Iż-żagħżugħ spjega li fil-lejl li seħħ il-każ mar jixrob ma' żewġ kollegi f'Paċville u wieħed minnhom qalu biex jiltaqgħu mal-akkużat li ġie iltaqa' miegħu qabel permezz ta' ħabib komuni. Il-vittma ddeskriva lill-akkużat bħala l-bniedem ideali biex jagħti pariri dwar bars u parties. Qal li meta kienu qed jixorbu ħdejn il-baħar wieħed minn sħabu beda jfittex il-mowbajl u meta ċaqla il-basket tal-akkużat dan tal-aħħar beda jirrabja. Iddeskriva lill-akkużat dak il-ħin bħala viżibilment fis-sakra meta ta' daqqa tapon lil sieħbu f'wiċċu u dar għalih. L-allegat vittma xehed li l-ġlieda damet għaddejja inqas minn 15-il sekonda u l-akkużat ħarab minn fuq il-post. Żewġ Rumeni nataw libertà kundizzjonata wara li ammettew akkużi ta' serq minn ħwienet. Iż-żgħażagħ ta' 24 u 19-il sena rispettivament ġew akkużati li huma l-moħħ u l-kompliċi wara serqa ta' ħwejjeġ minn ħanut tal-ħwejjeġ fil-Fgura. Il-każ seħħ fit-23 ta' Wissu meta l-irġiel użaw kalamita b'saħħitha biex neħħew it-tikketti tas-sigurtà minn mal-ħwejjeġ waqt li ta' parsi kienu qed jippruvawhom. Iż-żagħżugħ li kien akkużat b'kompliċità fil-każ ingħata libertà kundizzjonata l 18-il xahar filwaqt li dak akkużat bħala l-moħħ wara s-serqa ingħata libertà kundizzjonata għal sentejn.